Fost is-snajja li l-Maltin u l-Awċin huma magħrufa lihom, ma nistgħux ma nsemmux dik tal-bizzilla. U bħal kull sena oħra, is-sena tal-bizzilla għandha vokabolarju speċifiku marbut magħha. Il-bizzilla Maltija tmur lura għal ħafna żmien. Kienet tinħadem fl-ilbies bħala l-moda personali kif ukoll fil-knejjes bħal huma l-qalbi u trieħi tal-artal. Fir-realtà il-kliem Malti ġej mill-Taljan. Per eżempju kienu jgħidulhom pizzilli għal bizzilla, jew pjombi għal ċombin, trina, li hija wkoll trina xorta ngħiduha bil-Malti. Però mbagħad ovvjament skont kif tkun trabbejt u kif tkun smajt il-kliem mhux biss dak li huwa li nkunu nafu mill-qari u hekk, imma wkoll li tinżel minn ġenerazzjoni għal oħra. Għandek bżonn lodda biex inti taħdem il-bizzilla, fosthom huwa it-trajbu jew bħalma uħud jgħidulu wkoll imħadda. Ikollok bżonn ix-xempju illi fi żmien l-antik kien ikun dak li huwa manwali bil-linka tas-sepja u kulur aħdar jew inkella iswed u jew inkella kien ikun bil-linka bajda fuq karti blu. Ix-xempju jitwaħħal mal-trajbu permezz tal-labar. U il-labar importanti li jkunu waħlin fuq kuxxinett. U l-kuxxinett jista' jkun jew fuq il-lemenija jew fuq ix-xellugija jiddependi il-ħaddiema tal-bizzilla kif tħossha l-iktar komda. It-trajbu jkun waqqaf jitpoġġa fuq il-koxox jew bejn il-koxox meta tkun bil-qiegħda skont kif tħossok komda u iċ-ċombini jitwaħħlu skont id-disinn, skont ix-xempju. Il-ċombin jista' jkun tal-linja jew inkella tal-adma. Huwa jkun tawali, ikollok lonq, ikollok fejn tpoġġi l-ħajt u ikollok ukoll il-parti ta' isfel fejn inti tista' taqbdu bl-idejn. Biex timlih iċ-ċombin tista' tagħmlu jew manwali iddawwar bidejk jew inkella tuża għodda oħra li hija r-raddina. Il-punti għandhom il-kliem tagħhom, għandek il-punt sħiħ, punt merfuħ, punt xekxik, ċumbaturi, tkannizzata. Il-bizzilla Maltija wkoll hemm it-tipi tagħha mhux biss dwar il-punti, jekk inti għandek il-bizzilla tal-festuni, għandek il-festun tas-salib ta' Malta li mhux f'kull bizzilla issibu, però ovvjament mill-punti tindika li hija l-Maltija. Festuni oħrajn li hemm huma l-festun tax-xemx, tal-istilla, tan-nofs qamar u hemm ħafna oħrajn li jinkludi anke l-punti bħal il-festun tal-balla, il-festun tal-punt Ingliż. Il-punt Ingliż huwa sinonimu ħafna mal-bizzilla ta' Malta. Jinstab fir-realtà fil-bizzilla ta' Malta biss. Il għaliex għax hu jixbaħ ħafna il-bandiera Ingliża. Għandek is-sitt saqaj li jidħlu ġo xulxin u jiffurmaw il-maqrud fin-nofs. Bħala bizzillel mhijiex biss tal-festun, insibu wkoll il-bizzilla tal-fjuret, dak li aħna ngħidulhom il-Flemish laces, it-trina li għandek parti li jkun bil-trajbu u parti oħra jkunu maħdumin bil-labra. Il-kliem Malti huwa meddet fejn jidħlu l-artiġjanat tal-bizzilla. Waħda mill-affarijiet li għandek għalliema li jgħalmu il-bizzilla u jippreferu jużaw il-vokabolarju Ingliż. Għandek sfortunatament l-anzjani ovvjament qed iħallu din id-dinja u qed magħhom qed iġorru l-enċiklopedija, ġifieri m'għandniex ċans li jekk ma nilħquhomx nitilfu ħafna mill-informazzjoni li ovvjament kienu huma jitkellmu biha. U għandek l-iskejjel, sfortunatament l-artiġjanat mhux qiegħed jiġi mgħallem u jew anke f'istituzzjonijiet edukattivi u llum il-ġurnata iż-żgħażagħ huma iktar mixħutin lejn it-teknoloġija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Ministru tal-Impjiegi u l-Impjiegi,
u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.